Jiena mort għal-3 waqat u għażilt lilhom per se għal-fatt li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-laqatni f'dar l-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om, kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Tintrigana illum il-kelma talla se tidħol fil-ġewwieni ta' qalbna u ruħna nafu x'inhi imma diffiċli. U ngħixuha biss bil-grazzja talla qed ngħid għall-maħfra. L-ewwel lezzjoni miktib ta' Daniel ta' Slaten kif ukoll il-Vanġelu jitkellmu fuq il-maħfra. Kemm importanti li taħfer. Imma tista' taħfer? Kemm taħfer? Ejjew nitolbu l-Mulej li jkollna din il-grazzja tal-maħfra. Kif nitolbu, aħfrilna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddi nibtħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Twarrab qatt minna Mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem l-għajnuna tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Daniel. F'dak iż-żmien Għażarija waqaf nofsinhar, fetaħ fommu u talab u qal: Minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-pat tiegħek, la twarrabx il-ħniena tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abram, il-ħabib tiegħek, u minħabba f'Iżrael, il-qaddiż tiegħek. Lilhom int kont wett nisel blaqat, daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramal ta' xatt il-baħar. Għax aħna Mulej sirna l-iżgħar fost il-ġnus
U minħabba fid-dnubietna, illum aħna iċċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej. La hemm offerta ta' ħruq u lanqas sagrifiċċju. La offerta u lanqas inċens. U lanqas baqa' mkien fejn nofrilek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħniena. Madankollu b'qalbna niedma u ruħna mċekkna, jalla nkunu ninoġbu quddiemek, qisna b'sagrifiċċji ta' ħruq, ta' naċ u barrin, qisna b'eluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk, għal xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqa'niex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħniena tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ Mulej lill-ismek. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Ftakar fil-ħniena u tieba tiegħek Mulej. Ftakar fil-ħniena u tieba tiegħek Mulej. Triqatek Mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax intalla tas-salvazzjoni tiegħi. Ftakar fil-ħniena u tieba tiegħek Mulej. Ftakar fil-ħniena u tieba tiegħek, għax huma minn dejjem Mulej. Inti tajjeb Mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Ftakar fil-ħniena u tieba tiegħek Mulej. Tajjeb u sewwa l-Mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Ftakar fil-ħniena u tieba tiegħek Mulej. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-Mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Pietru resaq lej Ġesu u qallu Mulej, xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu. Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu, ma ngħidlikx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux mnejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbih hu, martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej nixteħed qudiemu jitolbu u jgħidlu, Sinjur, stabar ftit bija, kollox irroddlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn unqu u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu xteħet qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu, stabar ftit bija u irroddlok, imma dak ma rridx jaf, mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu il-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bat għalih u qallu,
jaqa' dej ħażin. Meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu, wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux il-xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. U mela le, u mhux hekk, issa ngħidlu jien, issa ngħidilha issa nurjek min jien. Min jaf kemm ednihom dawn id-diskors u dan l-espressjonijiet. Meta xi ħadd inħossuh li jweġġana, meta xi ħadd inħossuh li għamlilna tort. U allura qalbna tfur, żgur mhux bl-imħabba, imma bir-rabja. B'sens ta' vendikazzjoni. B'sens kultant qawwi ta' mibeda. X'taħfer taħfer? Kif tista' taħfer? U jiġi jgħidulek, Fader, ma nistax naħfirlu ma nistax naqfrilha, għax jien naf kemm weġġetni, jien naf kemm weġġani. Jew nkella l-espressjoni l-oħra, naħfer even ma ninsa le. Hemm ħafna xi tgħid fuq din l-aħħar espressjoni. Ma ħanħalluha ftit fil-ġenb ħallum. Ara kif jirraġuna s-Sinjur. Ġesu fil-Vanġelu lil Pietru u lid-dixxipli irid jagħtihom ambjent, storja ta' kif jirraġuna Alla. Jasal għal ġustizzja u għal ħaq. U allura jibgħat għal qaddejja tiegħu biex jara kemm għandhom jagħtuh. U jkun hemm wieħed u jgħidlu li kellu jagħtih 100 dinar. Aħfir li Sinjur. Sta barbija u nroddomlok. Imma s-Sinjur kif jirraġuna? Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mhux qallu, arrajt, ara, ħanistabar ftit bik, issa meta jkollok tijomli, ma tijomli bil-mod il-mod. Imma rridek it-tijomli. Nistabar. Le. Batu u ħafirlu kollox. M'hemmx kundizzjoni mal-maħfra. Ma qallux, issa mbagħad ara, sa nistabar u tijomli. Le, mhux dik. Batu u ħafirlu kollox. M'hemmx iktar dejn. Hemm maħfra ħniena assoluta. Minnaħa tiegħu. Wieħed jista' jgħid, imma kieku int kont flok dak il-qaddej, forsi wkoll kont irrabja u allura ma kkontrollax ir-rabja tiegħu. Dan il-qaddej ma sieħbu il-qaddej l-ieħor li kull ma kellu jagħtih kienu ftit ħafna inqas milli kellu jagħti l-ieħor lis-Sinjur. U x'għamel? Eżżu, għeddu, ħallas dejnek. Mhux tal-li qallu, nafx ġifieri sieħbi ikollok id-dejn. Imma jien is-Sinjur mhux biss sta barbija ma ħafirli kollox, u hekk se naħfirlek jien. Ma rraġunax hekk. Ħalla r-rabbja taħkmu u taħkmu tant li tefgħu il-ħabs. Dan jiġri lilna, lili u lilek, lilna l-koll. Ninsew kemm Alla jaħfrilna bla kundizzjoni. U ma aħna rridu mbagħad impattu. Għax aħna nirrabjaw għal xulxin. Tiġi tgħidli għax irrabjajt Fader, għax ma korru. Le. Ftakar
kemm Alla ħafer lilek u ħafirlek bla kundizzjoni, stabar bik bla kundizzjoni, mhux biex terġa' tihomlu lura. Meta naħfru l-aħwa bil-grazzja t'Alla, għax weħedna ma naslux. Għalhekk ngħidu naħfer iva u ninsale, għax aħna rridu l-grazzja t'Alla kontinwament tfakkarna jien ħfirtlek aħfer int ukoll. Meta aħna bil-grazzja t'Alla naħfru, nilliberaw ruħna. Ma nibqax inħammem, ma nibqax ngħid għax dik ta' għax dak, aj ma kemm weġġawni, aj ma kemm għamluli. Meta naħfru nilliberaw ruħna. Il-maħfra l-ewwel li ma tagħmel ġid hija lil min ikun kapaċi jaħfer. Imbagħad tirrifletti fuq min ġie maħfur. Imma l-ewwel li ma tagħmel ġid meta taħfer tkun int. F'qalbi m'għandi xejn. Kemm sabiħa l-maħfra bil-grazzja ta' Alla. Nitolbu wielu din il-grazzja. Aħfrinna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Ejjew issa impoġġu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbirek. Għall-Knisja mulej ħalli tibqa' tkun strument ta' paċi u maħfra fid-dinja. Dinja mqalba, dinja imtertqa bil-gwerer, dinja fejn l-egoizmu jaħkem, ħatkun il-Knisja li twassal il-maħfra u l-faraġġ tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għad-dinja biex issib il-veru paċi, ġejja mill-maħfra u l-ħniena. Mhux mid-diskussjonijiet mal-imwejjed, imma mill-maħfra u l-ħniena għax int taħfer u tħen. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għaddejjin ħafna nies fid-diffikultajiet, kun int id-dawl u l-ħniena tagħhom mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-erwieħ ta' ħutna biex int taħfrilhom u ddaħħalhom fid-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej midinbin. Għalina l-koll ħalli nejxu il-libertà tal-maħfra li tatina int u li nistgħu nejxu fl-imkien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, grazzi ta' kif għallimtna, grazzi tal-qawwa li tatina biex nibqgħu nejxu fil-imħabba u l-ħniena tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin noffrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqlalna l-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. U sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kollum kien irroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli hekk aħna l-midinbin inrasnu fina drawiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat ta' anġli aħna nfaħħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-drubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Salvana jinto salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-isqfijiet tagħna, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew kif tallimna u kif iridna ngħixu Ġesu. Nitolbu l-Alla missier tagħna u fuq kollox nitolbuh jaħfrilna bħalma naħfru il-minuħati għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم، اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمن خاطي علينا، ولا تدخلنيش في التجريب، إذ اخلصنا من الدني. اخلصنا نطلبوك مولاي من كل دني، أعطينا في الطيبة والحنينة تيعك الباتشي في زماننا، باش نكونوا حلسة دايم من الذنوب ومخرصة من كل انكبيت، احنا ونستناو ونتطمعوا إلينا والمجيا تا السلفاتور تانا جيسو كريستو. أشتيك يا سلطنا القوة والجلوريا الدية. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تيعك، نحللكم سليم، نعطيكم سليم تيعي، تخرس ليد نبيتنا، إذا هارس لين الفيدي تالكنيسيا تيعك، أعطيها السليم والعقدة اللي انت تريد فيها، انت اللي تعيش بالسلطن على دايم تدايم. آمين. الباتشي تالمولاي تكون دايم معكم، ومياك وكل من القلب نسلموا ونعطوا الباتشي لشوشي الأخوة. حرف طلة اللي تنحي ذنوبات الدنيا هنا لينا، حرف طلة اللي تنحي ذنوبات الدنيا هنا لينا، حرف طلة اللي تنحي ذنوبات الدنيا أعطينا الباتشي. دانو الحرف طلة، دانو اللي ينخي ذنوبات الدنيا، حنيين احنا لمستيدنا الكلى تالخروف. مولاي ما يستحقليش لتدخل تحت السقف تيعي، إذا دعيت كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. نطالبه. قربينا مقدسة اللي عملنا مولاي تعطينا الحية، تصفينا من احتياتنا وتخلصنا من كل حزن بكريستوس ينا. آمين. المولاي معكم. مياك وكل. يباركنا الله اللي يستقلش المسير والابن والسبيرتو السانتو. آمين. نعيشوا دايم في المحبة والباتشي تا كريستو. نردوا هاي لله. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jiena mort għal 3 waqat u għażilt lilhom per se għal fatt li huwa naħseb
wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-qat nibda l-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om, kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma tal-btana ħlesejna u iqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien fl-ort tal-Ġetsemani għamel l-orazzjoni u wereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża da kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
mbirekint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-tielet misteru ta' dbatija, meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħatija għalina. La daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-dejni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħatija għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-dejni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna liki isma tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teba. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijak u ħanina u pija u ħelwa u verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina. La ddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kibbirka int fost il-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slib. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slib. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slib. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btan. Missier eternalla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu Santu Alla. Ħenna għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlopa għalina. Imqazza Om Alla. Itlopa Qazza għalina. xebba ta' xbejbiet. Itlopa għalina. Om ta' Kristu. Itlopa għalina. Om il-Knisja. Itlopa għalina. Om il-ħnina. Itlopa għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlopa għalina. Om it-tama. Itlopa għalina. Om li zjed safja. Itlopa għalina. Om li zjed nadifa. Itlopa għalina. Om muxebba. Itlopa għalina. Om bla teba. Itlopa għalina. Om li tisħoq kull imħabba. Itlopa għalina. Om tal-aġeb. Itlopa għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopa għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa għalina. Om ta' min salvana. Itlopa għalina. Xebba kollok aqal. Itlopa għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopa għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa għalina. Xebba kollok seta. Itlopa għalina. Xebba kollok ħniena. Itlopa għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopa għalina. Mera tal-qdusija. Itlopa għalina. Tron tal-erf.
Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mlista mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella fis-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna għalina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. ħatilin għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-sammik l-Arkanġlu, sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena tiegħu l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe Slim għalik, ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, li l-Alla fdalek l-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Talba u litanija l-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. qaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.